Is-Segretarjat Parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet iddikjara fi stqarrija li s-Segretarju Parlamentari Michael Falzon iffirma għall-akkwist ta' proprjetà fi Triq Żekka fuq il-parir tad-Dipartiment tal-Proprjetà tal-Gvern. Intqal li kif dejjem kienet il-prassi bħala Segretarju Parlamentari iffirma d-dokument meħtieġ wara li saret il-valutazzjoni mill-periti li jaħdmu mal-istess dipartiment. Intqalu wkoll li dawn il-periti li kellhom fiduċja tal-amministrazzjoni preċedenti ħadmu bl-aktar mod liberu u mingħajr ebda ntħil ta' xejn skont proċeduri stabbiliti tul is-snin. Kien spjegat kif wieħed mill-periti involuti li fil-fatt għamel l-istimi tal-proprjetajiet kollha msemmija minn barra għal waħda huwa saħansitra Senior Lecturer u Head of Department fl-Università ta' Malta. Is-servizz ta' dan il-perit li huwa meqjus bħala wieħed anzjan fejn jidħlu l-valutazzjonijiet bdew jintużaw mid-Dipartiment tal-Proprjetà tal-Gvern taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Kien iċċarat ukoll kif fid-dokument li ffirma is-Segretarju Parlamentari għamilha ċara li d-Dipartiment tal-Proprjetà għandu jipproċedi biss jekk kollox jimxi b'konformità totali mal-liġi. B'reazzjoni għall akkużi tal-Partit Nazzjonalista u kelliema minn tiegħu dwar kif mexa dan il-proċess, intqal li s-Segretarjat Parlamentari jilqa' u jibqa' kompletament miftuħ għall-iskrutinju tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u tal-Internal Audit and Investigations Department li l-investigazzjoni tiegħu se tiġi ppubblikata bit-trasparenza assoluta.